Fi żjara fil-lokalità ta' Birżebbuġa, l-mexxej Laburista Joseph Muscat feraħ li l-Kunsill Lokali tax-xogħol kollu illi jagħmel fosthom fuq id-dawra tax-xatt illi qabel kienet ta' inkonvenjent għal residenti għal dawk kollha li jgħaddu mill-lokalità. Qal ukoll li jekk jingħata l-fiduċja, gvern ġdid għandu pjanijiet ċari għal din il-lokalità. Ewlenin fosthom li jitnieda l-proġett tal-pitch tal-water polo u faċilitajiet sportivi fiż-żona fejn jintemm darba l-dejjem it-kaxkir tas-saqajn fuq dan il-proġett u minn żona mitluqa issir żona li tipprovdi dak li hemm bżonn għaż-żgħażagħ tal-lokalità. Joseph Muscat jgħid li b'sinerġija bejn il-gvern u l-privat dan għandu jkun proġett li jħalli l-frott mixtieq. Il-pitch ta' water polo, għax it-tfal jiena t-tfal tiegħi sa kibru, għandi t-tfal ta' tfal, jħobbu jgħomu attiva ħafna fl-sport u ma jixtiequ li jkunu involuti u ma m'għandhomx fejn jmorru, jridu jmorru barra mill-pajjiż. Is-Sindku Joseph Farrugia qal li f'dawn l-aħħar snin sar ħafna xogħol fuq it-torq tal-lokal. Il-Kunsill ġab ukoll fondi Ewropej għat-tisbieħ u żamma ta' sqaqien u baqa' għaddej bi proġetti ta' manutenzjoni fil-promenad ta' Birżebbuġa. Jiena s-sodisfazzjon tiegħi kull min jiġi għand il-Kunsill jitlobni xi ħaġa u jinqeta' dak is-sodisfazzjon tiegħi, dwajjaq tiegħi meta jitlobni xi ħaġa. Inkun irrida minn xi dipartiment u li jkunu jridu huma jiena ma jirnex li nġibhom minn id-dipartimenti. Jisħaq li l-Kunsill kien dejjem lest biex jisma' dak li għandhom xi jgħidu residenti u jkun qrib tagħhom. Jien naħseb il-Kunsill li għandna Birżebbuġa l-iktar wieħed li qdiena f'kollox kemm f'dak li għandu x'jaqsam toroq u kollox hu. Naħseb wieħed mill-aħjar Kunsill li hawn fost Malta. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar in-noise pollution f'Birżebbuġa u qal li l-MEPA għandha tara li liġijiet f'dan il-qasam ikunu nfurzati. U qal li l-Gvern imissu jagħmel tajjeb għal dan l-inkonvenjent bi proġetti li jgħinu l-lokalità u mhux iħalli residenti minsija bħal fil-każ ta' dawk li joqogħdu fil-qajjenza. Qal li għall-Partit Laburista in-nies li jgħixu f'housing estates jew fil-periferija mhumiex nies tat-tieni klassi. Is-Sindku Joseph Farrugia qal li l-Kunsill se jibqa' qrib anke ta' residenti tal-qajjenza u se jibqa' jagħmel il-pressjoni fuq l-awtoritajiet. Il-Kunsill Lokali jagħmel ħafna elementi mad-dipartimenti, id-dipartimenti ma jagħtux każ il-Kunsill Lokali fuq dawk ir-residenti li hemm fil-qajjenza. Inna niġġieldulhom għal karozzi tal-linja aħna biex tidħol għalihom kursija u jgħiduna li ħad tidħol kursija naqsu tat trasport għadhom sissa għal 9 xhur u dal-karozzi ġewwa l-qajjenza għadhom ma darux.